It-turisti li ġew pajjiżna s-sena li għaddiet nefqu 6.1% aktar minn sena qabel. L-infiq tat-turisti f'pajjiżna s-sena l-oħra laħaq il-1 euro u nofs li jfisser żieda ta' 88 miljun euro li ġew injettati direttament fl-ekonomija Maltija. B'hekk pajjiżna żamm il-pass mal-pajjiżi tal-Mediterran u nofsinhar tal-Ewropa fit-tkabbir tal-infiq turistiku. Infatti fi stqarrija l-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis qal li r-riżultati jikkonfermaw kemm Malta qed tkun fuq quddiem meta mqabbla ma' pajjiżi oħra kemm Ewropej u lil minnhom. Skont il-barometru dwar it-turiżmu dinji, fl-2014 l-infiq turistiku madwar id-dinja żdied b'36 biljun euro meta mqabbel mal-2013. Fl-Ewropa dan l-infiq żdied bi 13 biljun euro. Dan ifisser li fl-2014 kemm globalment, kemm fil-kontinent Ewropew u kemm fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea kien hemm tkabbir medju ta' 3.6% fl-infiq, li huwa inqas miż-żieda ta' 6.1% f'Malta. Intant l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ikkonferma wkoll li fi Frar li għadda l-ammont ta' turisti li ġew Malta żdied bi kważi 5%. Filwaqt li l-ammont tal-jeli li qattaw żdied bi kważi 9%, dan fuq Frar tas-sena li għaddiet.